it-tradizzjoni hija li fil-bidu ta' Novembru l-Maltin iżuru l-oqbra tal-eżis tagħhom li ħallew din id-dinja. Tradizzjoni msejsa fuq il-fidi Kristjana. Madankollu, bejjieħ tal-fjurist Arma TVM News li din it-tradizzjoni qiegħda tbatti. Jonqos ħafna n-nies jattendu l-ċimiterju jżuru rabathom. Qed jonqos ma' 15 sena law jisu kull darba jonqos ngħidu 15%. Il-progress ġab ħafna impenji tal-ħajja u n-nies jabbandonaw rabathom. Father Jimmy Bonnici qal li dan il-jum għandu jfakkarna li l-ħajja għandha titqis bħala rigal kif ukoll jenfasizza li aħna parti minn komunità ta' fidi li temmen fil-ħajja eterna wara l-mewt. Hemm diversi modi kif wieħed juri rispett. Għal uħud pereżempju iċ-ċimiterju joħloq jisu turbulenza fil-qalb tagħhom tfixkil li ma jgħinhomx. M'hemmx mod wieħed u xekk. U kulħadd anke skont anke situazzjoni tal-persuna. Nara żviluppi ta' modi ġodda ta' kif persuna tfakkar, ġieli pereżempju persuna mietet b'disgrazzja, mietet żagħżugħa, mietet b'aċċident jew b'xi marda, u mbagħad tinduna li hemm risposta mill-familja biex iġommu l-memorja billi jagħmlu xi ħaġa tajba għal ħadd ieħor. Dik it-telfa nibdluha f'ġid. Jispjega li anke jekk diffiċli wieħed jifhem il-firda dejjema, il-fidi tista' ssabbar. Naħseb li quddiem il-mewt titla' ħafna l-mistoqsija u anke tfittxija. Kif aħna noħolmu nagħmlu l-affarijiet u mbagħad jispiċċa kollox mal-mewt. Allura naħseb dejjem għandna dil-ġlieda bejn jew xejn ma jagħmel sens għax kollox jispiċċa mal-mewt, jew hemm sens li aħna din nfittxu u li Alla jassigurah. Minkejja li xi wħud għażlu li jibqgħu d-dar, kien hemm ħafna oħrajn li marru jfakru lill-eżis. Meta niġi vera nħoss paċi għax inkun qed inkellimhom. Ngħid li meta niġi nieqsa jiena sa nerġa' niltaqa' magħhom. Uħud li f'dan il-jum selmu l-memorja tal-eżis li tilfu qalu li b'dawn iż-żjarat iħossuhom eqreb tagħhom.